Inter 2, Bayer Leverkusen 1. Minkejja l-VAR, minkejja l-arbitraġġ, minkejja l-pressjoni illi għamlulna l-Leverkusen, l-Inter wasalna għall-aħħar erba tal-UEFA Europa League. Bravi Blues, bravi Blues. Ikolli ngħid li ir-rebħa minkejja kollox it was kif jgħidu l-Ingliżi hard earned but deserved. Labna tajjeb, anki jekk it-tielet gow ma rridx jiġi, Boldri kellna avversarju ieħor li kien l-isfortuna, biex konna traskurati biex il-gowler tal-Ġermaniżi laqa. Imma naħseb li rebħa kienet mistħoqqa li ħed rebaħ fil-ground, skurjajna darbtej kif edna permezz ta' Spidi Pizza Barella li beda tajjeb, gow sabiħ ukoll tal-Lex Cagliari, imma l-mbagħad ir-rendiment tiegħu beda jnaqqas fil-tieni taqsima, forsi lejja wkoll bdiet tagħmel tagħha. It-tieni gow ġie minn għandak il-plejer immens, kbir u enormi, il-ħanżir Romelu Lukaku bil-ħaq. Min għalija dan huwa 32 gow. Ma dan oħxon, dan oħxon, Grande Romelu, tijom il-daw. Insomma, il-Leverkusen naqsu d-distak permezz ta' Havertz, kellu jtina ġiex penalties imma l-VAR ċaħditom, ikolli namet iknu raġunijiet ġustifikati fej ċaħdu Valdiri. Imma insomma, loba tajba, rebħa meritata, ħad gost l-lum ukoll Lukaku li kien tajjeb Godin, Barella li beda tajjeb imma mbagħad lejja bdiet tagħmel tagħha sakemm weġġa ukoll Alexis Sanchez kien tajjeb nispera li m'hemmx injuries gravi għaliex għandna bżonnu għall-logħba li jmiss. X'isjed? Voldiri, Bastoni li kellu lob enormi l-lum, rnexxilu wkoll jikkontrolla tajjeb il-fenomenu Kai Havertz li issa jista' jdabbar rasu lejn Londra bil-kwiet. Is-soltu Gagliardini, delużjoni, voto 4 mezzo, ma insomma. Loba mirbuħa meritatament, issa għada nistgħu nqogħdu relax, naraw il-partita il-partita Shakhtar Donetsk kontra Basilea u naraw min minn dawn it-tnej ser ikonna nħabtu wiċċu miegħu bħallum ġimgħa nhar it-tnejn 17 ta' Awwissu fid-9 fl-istess ground ta' Dusseldorf bit-tama illi l-inġuri ta' Sanchez ma tkunx gravi u li t-tim jibqa' kumpat. Jiena ma rridx nara kbir imma wara din ir-rebħa qed nibda nemmen f'miraklu mingħajr ma ninsa li n-naħa l-oħra tal-polza għandek il-Wolves u s-Seville li huma ġixtimijiet tajbin u bħalissa l-logħba għaddejja jienu nirrikordja l-video il-Manchester United li huma l-Manchester United Voldiri n-naħa l-oħra tal-polza għad hemm it-timijiet it-tajbin. Ix-Shakhtar mhux tim li tarmih għandu l-esperjenza Ewropea, l-istess il-Basilea kemm jiena nemmen li se niltaqgħu mal-Ukrajni imma għaldiri ħuti interesti saqajna mal-art imma hemmhekk qegħdin. Għaldaqstant moħħna hemm wara t-tim u minkejja kollox yes we can nemnu. Inketbu fuq dal-istazzjon ta' YouTube għal iżjed video jew logs fejn tħlu lobby tal-Inter u Formula 1 fost l-oħrajn, klik, kontribut ġurnalistiku fuq Facebook, klik, Antonello Sports Blog il-paġni tagħna. Live gaming fuq Twitch, klik, l-istazzjon tagħna ta' Twitch l-4 u l-5 ser ikollna wkoll sessjoni ta' live gaming suppost. Like ukoll il-paġni tal-kollaboraturi tagħna ejabed.com fejn fihom għandna nsibu laqwa kwoti fejn jidħlu futbol Ewropew, Velocity Sports Racing, il-kollaboraturi tagħna fejn jidħlu Formula 1 virtwali, klik,
kif testu minn l-affarijiet kollha, għamlu l-xjatel tridu. Il-lejt tajb ħbib u bħal dejjem forza Inter per sempre.